3 snin ilu parti mill-Monasteru ta' San Pietru fl-Imdina nfetħet għal pubbliku għall-ewwel darba f'500 sena. Dakinhar TVM News kien żar dan il-monasteru, wieħed mill-eqdem monasteri f'Malta tas Sorijiet Benedittini tal-Klawsura. Il-Madre Maria Deodata dei Marchesi Testaferrata Denoto kienet qaltilna hekk. Xtaqna naqsmu l-patrimonju Benedittin mal-pubbliku kollu, kemm foreigners u kemm Maltese. Ħajkunu jafu l-ispiritwalità Benedittina kif kienet years ago, l-affarijiet li kienu jagħmlu fl-antika x'qabel kienu Saint Benedict trid li jkunu self-sufficient, ara ssib kollox. Min kunvent ta' 60 soru fl-aħħar snin Suor Maria Deodata kienet spiċċat l-aħħar soru tal-Klawsura f'dan il-kunvent fl-Imdina. Il-ġimgħa tħabbar li l-Vatikan informa lill-Arċidjoċesi ta' Malta li l-monasteru għadda fidejn is-Santa Sede. Il-kwistjonijiet amministrattivi kollha issa jaqgħu taħt Jeremiah Schroeder, abbati primat tal-Ordni ta' San Benedittu. Fi stqarrija l-Kurja qalet li s-Santa Sede iddeċidiet ukoll li s-Soru Maria Deodata tiġi trasferita f'monasteru Benedittin ieħor. Spjegat li dan l-iżvilupp wasal wara li ħareġ fid-der li s-Soru iffirmat mingħajr awtorizzazzjoni żewġ kuntratti ta' kiri ta' 50 sena fuq il-proprjetà lill-individwi privati bi ħlas ta' inqas minn 2000 euro fix-xahar kull wieħed. Il-Kurja qalet li l-Arċisqof Charles Cicluna għamel diversi tentattivi biex isolvi s-sitwazzjoni, iżda dawn ġew miċħuda mis-soru. Bekk ingħad li l-Arċidjoċesi bħala amministratur awtorizzat informat lis Santa Sede li issa intervjeniet biex tissalvagwardja l-istatus u l-integrità tal-monasteru. Intqal ukoll li mill-1988 permezz ta' digriti tal-Arċisqof ta' dak iż-żmien Giuseppe Merċieqa, l-amministrazzjoni ta' diversi entitajiet ekklesjastiċi fosthom dan il-monasteru kienet ċentralizzata taħt il-Kurja li kienet tipprovdi wkoll sussidju ta' madwar 4,000 euro fix-xahar għall-ispejjeż. Għaldaqstant, kull ftehim ta' kiri kien jeħtieġ awtorizzazzjoni minn qabel. Id-Dekasteru konkluda li l-kuntratti huma invalidi minħabba nuqqas ta' dawn l-awtorizzazzjonijiet kanoniċi meħtieġa, inkluż tal-Ordinarju Lokali u tas-Santa Sede.